Il-Moviment Graffiti flimkien mal-Ambaxxata Palestinjana f'Malta organizzaw protesta fejn esprimew is-solidarjetà tagħhom mal-Palestinjani, b'mod partikolari mal-popolazzjoni ta' Gaza. Waqt li kien qiegħed jindirizza l-protesta Andre Kallus mill-Moviment Graffiti qal li bħalissa f'Gaza hemm ġenoċidju u spjega li 2.5 miljun Palestinjan fi strixxa tard id-daqs ta' Malta bħalissa jinsabu taħt bombardament bla waqfien. U żied jgħid li dan kollu qiegħed isir fl-istess ħin li dawn qed jiċċaħdu totalment mill-ikel, l-ilma u l-fjuwil minħabba dak li sejħa assedju illegali minn Iżrael. Kallus irrepeta l-kundanna kontra l-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola fejn qal li qed tiffaċilita dak li qed iseħħ fir-reġjun. Min-naħa tiegħu l-Ambaxxatur Fadi Hananja qal li mijiet ta' tfal, nisa u rġiel qed jinstabu mejta taħt it-tifrik ta' kuljum. Waqt li ringrazzja lill-President George Vella, lill-Prim Ministru Roberta Bela u lill-Gvern Malti għal-ħidma u l-appoġġ tagħhom u ħeġġeġ biex kulħadd isemma vuċi ta' solidarjetà ma' dawk f'Gaza. Min-naħa tiegħu Imam Mohammed El Sadi li jmexxi l-komunità Musulmana f'Malta qal li l-Palestinjani ilhom 75 sena sħaħ iġarbu tkeċċija minn artom u politika ta' terrur imwettqa mill-Istat Iżraeljan u l-ambizzjonijiet kolonjali tiegħu.